Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said qal li huwa kuntent bil-mod kif Gvern Nazzjonalista ħalla l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Aħna fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għamilna investiment qawwi. Iżda filmati li għandu fideh One News juru mod ieħor. Din is-sitwazzjoni li tmexxija ġdida sabet ma' wiċċa fil-Gżira Awċija ftit aktar minn sena ilu. Dan kollu Chris Said jiddiskrivih bħala state of the art. State of the art, jgħidulek aħjar milli hemm f'Mater Dei. Għaliex investejna anke fondi tal-Unjoni Ewropea. Xogħol enormi li kien għaddej proġett wara l-ieħor ma jieqaf qatt. Il-blokka tal-amministrazzjoni, il-kċina, kuruturi u s-swali tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kienu f'ċirkostanzi li jfakru biss pajjiżi tat-tielet dinja. Bħal donnu mhux konxju ta' din ir-realtà, Chris Said stqar li xi inkonvenjenzi setgħu inħolqu minħabba xogħlijiet li kienu qed jitwettqu. Konna niġu kritikati li hemm wisq xogħol għaddej li kultant kien joħloq iva wkoll hassle, hardship għal min juża l-isptar. Kif One News semma l-fatt li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex tħalla fi stat ta' żdingar, Chris Said irreaġixxa hekk. Dak huwa żdingar tal-Partit Laburista. Kellu 14-il xahar biex jirranġa dan l-iżdingar u m'għamel assolutament xejn. Dwar il-bidla li ġab miegħu dan il-Gvern fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, il-filmati jitkellmu waħedhom.